insejħilkom biex flimkien naħdmu. Insejħilkom biex flimkien naġixxu. Spiċċa żmien illi nitkellmu nofs kliem. Dan huwa żmien illi we call a spade a spade. Dan huwa żmien illi ngħidu dak li hemm bżonn ngħidu, mhux dak li hemm min jixtieq jisma'. Jiena konvint illi bir-rieda tajba ta' kulħadd nistgħu naslu, konvint li bl-idejat u bis-suġġerimenti tagħkom u ta' kulħadd nistgħu naslu, konvint li bl-imħabba li l-kol għandna lejn pajjiżna nistgħu nirnexxu. Hekk sostna l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech meta indirizza lill-imsieħba soċjali mal-ewwel okkażjoni li tlaqqa l-MCSD wara li pajjiżna tpoġġa fil-grey list tal-FATF. Fl-aħħar jiem wara id-deċiżjoni tal-FATF kienu ħafna l-unions u l-korpi kostitwiti li pubblikament tennew li għandna nieħdu din is-sitwazzjoni bis-serjetà fil-waqt li kienu posta dawk li appellaw għal koordinament nazzjonali. Bernard Grech saħaq li l-oppożizzjoni issa hija imsejħa tilab ir-rwol fundamentali f'dan kollu. L-intenzjoni tal-proposti u l-inizjattivi tagħna hija waħda: il-benesseri tal-familji tagħna, tal-ħaddiema tagħna, tal-Maltin u l-Awċin kollha. Aħna dak naraw l-ewwel u qabel kollox. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista tenna li hu jappoġġja l-idejat tal-imsieħba soċjali u talab biex dawn jibdew jagħtu l-idejat tagħhom ta' kif flimkien nistgħu naqtfu f'daqqa biex lil dan il-pajjiż inwassluh fid-destinazzjoni li jixraqlu. L-appell tal-kap tal-Partit Nazzjonalista lill-MCESD kien biex dan il-forum isir il-post fejn tiġi imwielda, żviluppata u msaħħa diskussjoni biex il-pariri ma jaqgħux fuq widnejn torox imma jittieħdu bis-serjetà. Hawnhekk wieħed l-impenn sħiħ tal-Partit Nazzjonalista. It-talba tiegħi lilkom għalhekk huwa illi ninaqdu il-koll flimkien u tilqgħu it-talba tiegħi biex mill-aktar fis possibbli magħkom u permezz tagħkom aħna l-koll illi għandna l-qalbna l-pajjiżna u intom li ġejjin minn kull aspett ekonomiku ta' pajjiżna, allura tejnuna biex dan il-pajjiż nerġgħu nagħtuh dak illi jixraqlu. Bernard Grech fakkar kif kull ġurnata li nibqgħu fuq il-lista l-griża se mpattuha b'nuqqas ta' investiment. Fakkar kif hu stieden lill-Gvern biex jingħaqad f'task force nazzjonali ħalli jitwettaq it-tibdil fl-inqas minn possibbli. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista appella lill-MCESD biex anke huma jtennu dan l-appell biex ta' bilħaq nitkellmu b'vuċi waħda f'dan il-mument tant sensittiv. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista saħaq li s-sejħa tiegħu ċara dik li jkun indirizzat dak li huwa evidenti huwa il-ħut il-kbir li ġabna fiex ġabna u sfortunatament huwa il-ħut il-kbir li dan il-Gvern qed jibqa' ma jindirizzax. Tul din il-laqa Bernard Grech fakkar kif il-Partit Nazzjonalista talab lill-Gvern iressaq quddiem il-Parlament id-dokumentazzjoni sħiħa tal-FATF, rapport dettaljat u l-pjantazzjoni. Il-kamp tal-Partit Nazzjonalista saħaq li l-Oppożizzjoni trid li fil-Parlament jitwaqqaf kumitat apposta dedikat għar-restawr tar-reputazzjoni ta' Malta biex nerġgħu lura fuq il-lista l-bajda. Preżenti għal din il-laqa flimkien mal-kamp tal-Partit Nazzjonalista kien hemm id-deputati tal-Partit Nazzjonalista Claudio Grech, Mario De Marco, Cristi De Bono u Joseph Ellis.